Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum il-Knisja l-11 ta' April tagħmel it-tifkira ta' San Stanislaw Isqof u Martri. Ħanisimgħu ftit fil-qosor fuq il-ħajja tiegħu. San Stanislaw twieled fil-Polonja għal ħabta tas-sena 1030. Studja f'Pariġi u ġie ordinat saċerdot u fl-1071 sar Isqof ta' Krakow. Kien tassew raj tajjeb tal-Knisja tiegħu, għen il-fuqra u ta' kull sena kien jagħmel żjara pastorali lill-kleru tiegħu. Fl-1097 is-Sultan Boleslaw qatlu wara li kien qed iqaddes għax waqaflu minħabba in-nuqqasijiet tiegħu. Sar qaddejs fl-1253 u ġie maħtur patrun tal-Polonja. Nitolbu bl-interċessjoni ta' dan il-qaddis Martri Eżis ħuti li jenna nifmu is-sens tal-għid ta' illum maħniex qegħdin nieħdu break minn dan iż-żmien sabiħ tal-għid għax il-Martri setgħu jagħtu ħajjithom għal Ġesu qam il-mewt. Kieku ma tagħmilx sens, kieku kienet tkun l-ikbar ġennata li tmut u x'hekk kieku ma temminx ta' bilħaq li Ġesu ta' bilħaq qam għal ħajja. U għalhekk il-mewt mhijiex it-tmiem, eżis ħuti għal min jemmen, imma l-mewt hija dal-passaġġ li joħodna anzi għal milja tal-ħajja. Fejn m'hemmx iżjed dbatija, fejn m'hemmx iżjed dnub, fejn m'hemmx iktar l-affarijiet negattivi ta' din id-dinja, fejn hemm biss l-imħabba tal-Alla, fejn hemm biss il-ferħ, fejn hemm biss dak kollu li hu sabiħ. Eżis ħuti u għalhekk nitolbu l-mulej illum jenna ħalli aħna li l-mulej mhux jatlubna is-sagrifiċċju ta' ħajjitna kif talab lil San Stanislaw, per jitlobna s-sagrifiċċji żgħar tal-ħajja ta' kuljum biex inkunu fidili lejn is-sejħa tagħna ta' nsara. Eżis ħuti ta' jew għalhekk nitolbuh lill-mulej jenna ħankomplu nikbru fil-fidi tagħna li Ġesu ta' bilħaq huwa ħaj. Ġesu qiegħed f'nofsna. L-Ewkaristija jfisser u x'hekk tiltaqa' ma' Ġesu mqajjem mill-mewt. Fiskiet nitolbu maħfra lill-mulej għal ħtijietna. Int salvazzjoni ta' min jittama fik mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejn noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal ruħħuna Anton Zammit. Nitolbu. Għal ġeħtijek u Alla l-Isqof San Stanislaw ħalla ħajtu taħt is-sejf ta' min ippersegwitah. Nitolbuk li timliena bħalu bil-ħila biex nibqgħu qawwija fil-fidi sal-mewt. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, il-kmandant bil-qaddejja resqu lill-Apostli quddiem is-Sinedriju u l-qassis il-kbir qalilhom: Aħna qednilkom fuq li qednilkom biex ma talmux fuq dan l-isem. U waraw, issa imlejtu l-Ġerusalemm bit-tagħlim tagħkom u tridu titfgħu fuqna l-ħtija ta' dan tad-demm ta' dan il-bniedem. Iżda Petru, flimkien mal-Apostli, wieġeb u qal: Jeħtieġ nobdu aktar lil Alla milli lill-bnedmin. Alla ta' missirijietna għajjem lil Ġesu li jintom qtiltuh billi dendiltuh ma' għowda. Alla qollih bil-leminnija tiegħu u għamlu kap u salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra tad-dnubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispirtu Santu
li Alla ta' lil dawk li jobduh. X'insemgħu dan saħnu ħafna u waħluha f'rashom li joqtluhom. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbirek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jisken fih. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżina biex jeqret minn fuq l-art tifkirithom, jgħidu il-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija, kbar huma l-ħsarat ta' raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu il-mulej. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Tumas, emmin ta' xrajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu, dak li hu ġej minn fuq u fuq kulħadd, minnu mill-art u tal-art, u jgħid ħwejjeġ tal-art. Dak li hu ġej mis-sema u fuq kulħadd, u jixhed dak li raw sama, imma x-xhieda tiegħu ħadd ma jilqaħħa. Min ikun laqa x-xhieda tiegħu ikun wettaq li Alla hu l-verità, għax dak li batu Alla jgħid il-kliem ta' Alla, għax Alla ma jagħtix l-ispirtu bil-kejl. Il-missier iħobb lill-liben u ħalla kollox fideh. Min jemmen fl-liben għandu l-ħajja ta' dejjem. Iżda min ma joqgħodx għall-liben ma jarax il-ħajja, imma tibqa' fuqu il-korla ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Il-biża' jisħut jew wieħed mis-sentimenti umani li żgur li l-koll xi darba jew oħra nesperjenzaw, u żgur li l-koll hemm xi ħaġa jew oħra li nibżgħu minnha. Hija reazzjoni umana li l-apostli esperjenzawha bil-kejf meta xekkraw li Ġesu jiġi arrestat, raw jgħaddi minn proċess inġust, raw imbiċċer bis-swat u b'kull mod ta' persekuzzjoni oħra immaġinabbli, l-kuruna tax-xewk, eċċetera, u fuq kollox imsallab u maqtul fuq is-salib. Kellhom raġun. Min minna ma kienx jibża u jitwerwer eżis ħuti quddiem kefrija tant kera u xek. U nfatt il-biża' tagħhom ma spiċċax hemm, jinqaflu u xek. Ġewwa ċ-ċenaklu, Ġesu jqum mill-imwiet jidrilhom. Il-biża' ma rebħuhiex mal-ewwel. Il-mument li bidilhom minn nies beżżija għal nies ta' kuraġġ kbir kien eżatt 50 jum wara l-Għid, meta jirċievu l-qawwa tal-Ispiritu Santu li bidlithom minn lejl għan-nar. Qegħdin tarawh il-Pietru kif smajna llum. Pietru kien għadu kemm ġie meħlus mill-ħabs u x'hekk kienu ġew arrestati, mitfuwejn il-ħabs u jidrilhom l-anġlu bil-lejl u jeħlishom, imorru jippritkaw it-tempju. Is-Sinedri jiltaqa' l-għada ma kienx jaf li dawn mhumiex fil-ħabs, m'għadhomx fil-ħabs. U x'hekk jibgħat iġibhom il-ħabs u sibu l-ħabs vojt. X'ġara? U xi ħadd jiġi jgħidilhom dawk in-nies li arrestajtu qegħdin it-tempju jippritkaw. U marru jġibuhom. U Pietru bla biża' ta' xejn u x'hekk. Jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla milli lill-bnedmejn. Alla ta' missirijietna qajjem lil Ġesu li intom qtiltuh billi dendiltuh ma' għoda.
Allu liħ fil-lemin tiegħu għamlu kapu Salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet. Dan x'ġralu dan Pietru? Dan li ftit iktar minn 50 jum qabel kien ċaħat li jaf lil Ġesu quddiem seftura, quddiem nies mill-iktar sempliċi. U x'hekk, x'ġralu? Kif inbidel mill-lejl għan-nar? Ġeneralment il-biża' jispiċċa meta hekk il-kawża li tkun tbeżżana dik il-ħaġa li nkunu qegħdin nibżgħu minnha tispiċċa. X'ġara menha għaliex m'għadux jibża li jiġi persegwitat u maqtul, eżis ħuti. Għaliex ovvjament ra lil Ġesu ħaj wara l-qawmin tiegħu mill-mewt. Ovvjament għalih il-mewt ma baqgħex tfisser kif kienet tfisser qabel it-tmiem ta' kollox. Imma jaf li Ġesu huwa rebbieħ fuq il-mewt, eżis ħuti. Allura aħna kull wieħed u waħda minna f'dan iż-żmien għażejż tant sabiħ tal-għid irridu nirriflettu hekk xi aħna il-ħajja kif nimmaġinawha, xi tfisser għalina l-mewt. Il-mewt għalina t-tmiem ta' kollox. Jekk kien it-tmiem ta' kollox ifisser li ma nemmnux li Ġesu qam, eżis ħuti. Ejjew nitolbuh bil-qalb illum il-mulej jagħtina dil fida qawwija. Fidi li tibdilna ħajjitna ta' il-qawmien mill-imwiet jibdlilna l-viżjoni tagħna tal-ħajja. Min ma jemminx li Ġesu qam f'ħajtu jkun hemm ċertu affarijiet ikunu importanti, l-affarijiet materjali ġeneralment. Min jemmen ta' bilħaq li Ġesu qam ma jistax jorbot qalbu mal-affarijiet materjali. Għax jaf l-lum jew għada jitħalli kollox warajh. U jaf li dak li ta' bilħaq importanti mhux dak li jispiċċa. U dak li l-lum jew għada rridu ninfirdu minnu. Kemm aħna boloħ, eżis ħuti, meta nintrabtu ma dak li ta' din id-dinja, meta nafu li l-lum jew għada rridu nħalluh warajna. Min jemmen ta' bilħaq li Ġesu qam jorbot qalbu mbagħad ma dak li huwa ta' dejjem, ma jibżax iktar iwassal lil Ġesu bi kliemu b'emilu, ma jibżax mill-persekuzzjoni. Aħna ma nista' niġu u xek maqtula bħal San Stanislaw jew bħal Pietru li ġie msallab rasu l-isfelta, dak li tant beża mis-salib ta' Ġesu. Imbagħad u xek, tant ma beżax iktar nispiċċa biex jiġu maqtulu stess ġewwa Ruma, il-qalba tal-Imperu Ruman. U għalhekk, eżis ħuti, illum dak iċ-challenge qed jagħmlilna l-Evanġelju qegħdin naqraw dil-ġimgħa, id-diskors ta' Ġesu ma' Nikodemu fil-qalba tiegħu tafu x'hemm min jemmen u xek il-missier ħobb lill-liben u ħalla kollox fideh. Min jemmen fl-liben għandu il-ħajja ta' dejjem. Iżda min ma joqgħodx għal-liben ma jarax il-ħajja. Ejjew eżis ħuti matul dil-ġurnata inħallu dil-mistoqsija tewden ġo moħħna. Jien nemmen ta' bilħaq f'Ġesu. Nemmen li qam. Jew din għalija hija xi ħaġa li ngħidha forsi bi kliemi imma kieku ta' bilħaq nemmen li Ġesu qam. ħajti kif tinbidel. Ejjew inħallu dal-ħsieb idur ġo moħħna llum u forsi mhux illum biss. Għax din hija ċavetta tal-ħajja eżis ħuti. Jekk jien ngħix ħajja ta' din l-art u marbut ma' dak li hu ta' din l-art, jekk ngħix ħajja tas-sema nibda minn issa u li nintrabat biss ma' Ġesu u ma' dak li hu ta' Ġesu. Kjoġobkom nqummu bil-wieqfa. Aħna u nagħmlu t-tifkira llum tal-martirju ta' San Stanislaw Isqof ta' Krakow. Nitolbu l-Alla il-grazzja li tul ħajjitna kollha nibqgħu sħaħ fil-fidi li writna mingħand missirijietna. Wettaq mulej lill-isfijiet u s-saċerdoti kollha tiegħek bid-don tal-qawwa biex bħal San Stanislaw ma jibżewx jikkundannaw kull xorta ta' ħażen jagħmlu min jagħmlu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tħalli qatt il-poplu tiegħek nieqes minn rajja li bħal San Stanislaw ikunu kollhom ħeġġa għal ġid ta' dejjem ta' dawk li tqiedu taħt il-ħarsien tagħhom nitolbu. Ismana kun mal-fqar u mal-imġarbejn kollha ta' żminijietna biex isibu dik l-imħabba u dik l-għajnuna li San Stanislaw kien jagħti lill-foqra ta' żmienu nitolbu. Kun twajjeb mal-qaddejja tiegħek ħutna il-mejtin kollha
mod speċjali dak li għalih qed noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u dawk kollha li tul ħajjithom fid-dinja dejjem ittamaw fejk u daħħalhom fis-saltna tiegħek ta' dejjem nitolbu. Nissel fi qlubna mħabba kbira għal ħajja ta' dejjem biex bħal San Stanislaw nilqgħu bil-qalb kull sagrifiċċju li jkun jaħtieġilna nagħmlu biex ma nitilfuhiex nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Eżis ħuti jew nitolbu għal paċi fid-dinja. Ejjew nitolbu biex dan l-entużjażmu tal-għid jikkontaminana ħanuża l-kelma. Tant isir parti minna li aħna nibdew nwasslu lil Ġesu l-oħra mingħajr ma nintebħu. L-entużjażmu tal-għid li jirbaħ fina t-telqa, li jirbaħ fina t-tentazzjoni għan negattività, tiħta qalb. Għax nemnu li jekk aħna ta' bilħaq insiru ħaġa waħda ma' Ġesu, dik l-Ewkaristija, insiru ħaġa waħda ma' Ġesu. Ngħaddu kemm ngħaddu minn turufnament ta' din il-ħajja, ngħaddu kemm ngħaddu minn problemi, fl-aħħar mill-aħħar għalina hemm rebħa kbira. Min naħa l-oħra jekk inwarbu lil Ġesu dak huwa. Jekk inwarbu lil Ġesu, ingawdu kemm ingawdu d-dinja, nakkwistaw kemm nakkwistaw u x'nakkwistaw. Fl-aħħar mill-aħħar għalina hemm telfa. Diki l-aħħar u xek u l-aqwa ħaġa li nistgħu ngħidu dwar din il-ħajja żisħut jew nieqfu ftit fiskiet lillum nitolbuh Ġesu għatina fidi vera fejk, fidi qawwija fejk, fidi ta' bilħaq li ngħixuha kuljum ta' ħajjitna, fiskiet nofrulu t-talba tagħna. Min qalbi llum insejt insellem lil ħutna l-anzjani taw il-morda u persuni bi bżonnijiet speċjali u dak li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli u ħafna minnhom maqudin magħna f'dil quddiesa. Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom u għal dawk li għandhom bżonn tat-talb tagħna. Muli Alla li tista' kollox, għatina l-ispirtu tal-għaqal u tal-qawwa biex tul ħajjitna fid-dinja bħal San Stanislaw nibqgħu sħaħ fil-fidi u l-emil tajjeb bi Kristu sirna. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt, ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmejn. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek, frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedmu quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, naddafni mulej minn ħżuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju tat-tpattija u tifħir li sejrin noffru lill-kobor tiegħek fit-tifkira tal-martri San Stanislaw biex naqilgħu il-maħfra ta' dnubietna u narfu dejjem inroddulek ħajr bi Kristu sirna. Il-mulej magħkom, narfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Stanislaw ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalejk bi Kristu sirna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art,
mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalejk. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna Anton Zammejt. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Stanislaw u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti, jekk attendejtu għal velja tal-Għid, tindunaw li fil-velja tal-Għid ikun hemm mhux hekk ċelebrazzjoni wkoll tal-magħmudija tagħna biex ngħidu hekk permezz tal-ilma li jitbierek fil-lejl qaddis tal-Għid. Għaliex? Għax il-mument li fih il-ħajja tiegħi u tiegħek u dik ta' Ġesu li bata mietu qam mill-mewt saru ħaġa waħda, kien il-magħmudija. Infatti għalhekk il-magħmudija ngħidu huwa l-iktar sagrament neċessarju għas-salvazzjoni tagħna, qisu l-pedament li fuqu timbena il-ħajja spiritwali tagħna. Però l-quċċata ta' din il-ħajja spiritwali tintlaħaq fl-Ewkaristija, kull qudiesa niċċelebraw. Ma nistgħux aħna nsiru iktar ħaġa waħda ma' Ġesu li bata mietu qam iżjed mhix nieħdu sehem fl-Ewkaristija. U l-ħeġġa tagħna l-Ewkaristija turih dan eżis ħuti. Alla ħares għattew xi ħadd li jgħid il-qudiesa boring għax inkunu vera we miss the whole point ta' il-mod kif nieħdu sehem fil-qudiesa, kif inwieġbu, kif inkantaw. Kif nġibu ruħna fil-Knisja juri din il-fidi tagħna f'Ġesu, din il-fidi tagħna fl-Ewkaristija eżis ħuti. X'intara żgħażagħ li jmorru fenna fien fil-grounds tal-futbol dak l-entużjażmu kollu. U tara lilna l-insara fil-qudiesa, mhux qed Alla ħares ta' nagħmlu dak l-istorbju kollu, mhux hekk qed ngħid, imma kemm nieħdu sehem bil-ħeġġa, kif inwieġbu,
kif inkantaw, kemm nuru ta' bil-ħaq dal-ferħ tagħna li aħna ħaġa waħda ma' Ġesu rebbieħ għal dejjem u li din ir-rebħa ta' Ġesu issejja tagħna. L-aqwa mod eżis ħut li ngħixuha dejn, menna l-aqwa mod li nsiru ħaġa waħda ma' Ġesu huwa l-Ewkaristija. Ma l-Ewkaristija mhijiex il-quddiesa biss, l-Ewkaristija l-ħajja tagħna. Fil-mħabba tagħna lejn xulxejn eżis ħuti titer il-qawwa ta' Ġesu rebbieħ. Ejjew għalhekk ngħidu t-talba tal-missierna u ngħiduha b'xewqa li ngħixuha din it-talba fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għax meta ngħixu l-missierna nkunu ngħixu l-Ewkaristija. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej bin kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula aqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. Dem ta' Kristu. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġdida. Qaddis għawi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej.
ġisem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Eżis ħuti kemm tassew għandna għax ngħidulu grazzi l-mulej tal-Ewkaristija. U kemm tassew għandna għax ngħidulu aħfrinna ta' kemm ma napprezzawhiex biżżejjed. Ħanqmu bil-bieqfa u ngħidu bil-qalb flimkien. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Tqarbilna mulej bid-don tiegħek tas-sema, kollna ferħana fit-tifkira ta' San Stanislaw u bl-ikla mqazza li għamilna xandarna l-mewt ta' ibnek. Għamel li nissieħbu miegħu fil-qawmien u l-glorja mal-qaddisejn martri tiegħek bi Kristu Siedna. Ejjew eżis ħuti ngħidu tliet Ave Marijiet f'ġieħ 3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nofruhom biex hekk il-qawwa ta' Ġesu rebbieħ, l-entużjażmu tal-Għid ma nitilfuh qatt. Hekk mod speċjali nitlob għal dawk li l-mulej ressaqhom lejh matul dan iż-żmien sabiħ tal-Għid, tar-Randanu tal-Għid biex il-ħeġġa tagħhom hekk tibqa' qawwija u biex idakkru lill-oħrajn minn din il-ħeġġa lejn Ġesu għat-talb t'Ommu Marija. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif lid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieħ u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Marija